Il-medjazzjoni tista' tkun is-soluzzjoni meta tinqala' tilwima ċivili minflok wieħed imur għal litigazzjoni fil-qorti. Hekk stqarr Romuald Attard, ir-Reġistratur taċ-Ċentru għall-Medjazzjoni għal Malta, huwa spjega kif l-għan ewlieni taċ-ċentru huwa li filwaqt li jieħu ħsieb il-medjazzjonijiet dwar il-maġġoranza ta' tilwim ċivili iqajjem għarfien dwar il-benefiċċji tal-proċess bħala l-mod ta' kif wieħed isib qbil. Aħna qed nagħmlu kampanja biex kemm jista' jkun inġibu lill-pubbliku aware. Il-flok meta jkollu tilwim ma' xi ħadd ieħor, flok imur direttament il-qorti jkellem avukat kif aħna il-poplu mdorri jagħmel, jista' jiġi għal medjazzjoni, jiġu żewġ partijiet. Jażlu medjatur tal-konfidenzja tagħhom. Aħna għandna l-fuq minn 70 medjatur. U jipprova jwassalhom għal soluzzjoni tat-tilwima tagħhom. Huwa spjega kif il-proċess ta' medjazzjoni qed jintuża wkoll bħala l-ewwel mezz ta' kif ikunu solvuti tilwim dwar kirjiet ta' qabel l-1995. F'Settembru ġiet fis-seħħ liġi li kienet għaddiet fil-Parlament fit-2017 fejn dawk il-tilwim tal-fuq kirjiet illi ġew firmati mill-ewwel ta' Ġunju 1995 qabel lura il-protetti, il-kirjiet protetti. Dawk meta tiġi applikata il-tilwima qudiem il-bord li jirregola l-kera, dawk iridu jiġu b'mod obbligatorju għal medjazzjoni. Attard spjega kif il-medjazzjoni fija ħafna benefiċċji fost l-oħrajn din tiswa inqas mill-proċess tal-litigazzjoni fil-qrati filwaqt li toffri opportunità sabiex brida tajba it-tilwima tissolva f'qasir żmien. Il-medjazzjoni hija konfidenzjali, jistgħu jiltaqgħu mhux fil-qorti, jistgħu jiltaqgħu hawnhekk fiċ-ċentru jew nkella f'xi uffiċċju ieħor, ġifieri il-bogħod mill-qorti biex dak li jkun iħossu komdu, dak li ntqal ikun kollu konfidenzjali u dejjem jekk fl-aħħar mill-aħħar ma jaqblux xorta jispiċċaw il-qorti. Jifrankaw il-flus, jifrankaw il-ħin, daqsxejn rida tajba jista' jkun hemm bejl bejn il-medjazzjoni.